Apoç li l-istudenti li jiffurmaw parti mill-kontingent Malti fil-lobta l-istat iżar tal-Ewropa li se jiftaħ f'Malta l-ġimgħa d-dieħla. Fil-Junior College saret konferenza stampa li fija atleti li huma studenti fil-Università ta' Malta jew fil-Junior College irċevew dikjarazzjonijiet ta' support mill-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima, mir-Rettur tal-Università Alfred J. Vella, mill-Prinċipal tal-Junior College Paul Xwireb, mill-Kap-Eżekuttiv ta' Sport Malta Mark Kotajjar, mill-President tal-Kumitat Olimpiku Malti Julian Paċ Bonello u minn Berti Muscat, ex-atleta u llum membru tal-Eżekuttiv tal-Kumitat Olimpiku Malti. Mena ħati jew Berti Muscat kellu klim ta' tifħira l-atleti li ntażlu biex jirrappreżentaw lil pajjiżna u saħaq li għandhom ikomplu jirsistu u jaqbżu l-aspettattivi li għandhom. U għatkellem dwar kemm importanti li Malta tuħosen f'kompetizzjonijiet internazzjonali, fejn l-atleti jingħataw pjattaforma fejn ikunu jistgħu juru l-ħiliet sportivi tagħhom. Waqt l-avveniment ġimni dil-ktib Berti Muscat My Memoirs, huwa kien implementa riformi li taw spinta lill-isport Malti u kien strumentali fil-bidu tal-lob tal-istat iżgħar tal-Ewropa. Francesca Catania u Chris Samuel Bartolo huma tnejn mill-atleti Maltin li se jkunu qegħdin jirrappreżentaw lil pajjiżna fl-isport tal-ġudo. Francesca Catania qalet lil One News li mhix faċli tkun student fil-waqt li tipprattika b'mod professjonali sport tal-qalbek, iżda grazzi għad-determinazzjoni u l-iskemi favur l-istudenti dan isir possibbli. Minaħa tiegħu l-atleta Chris Samuel Bartolo tkellem dwar xi tfisser li tkun atleta u li tirrappreżenta lil pajjiżek. Palissa dal-università u hemm skema jgħidu la Student Athlete Support Program. Din iskema jiena nkun issa nsifer meta jkolli bżonn għal training camps u competitions u dik tgħinni ħafna speċjalment bħala atleta fil-ġudo biex nkun issa navvanza fil-karriera tiegħi. Fiżikament u anke emozzjonalment tinbidha ħafna tiktar disciplinat u jtik posti wara fejn sa tikber tmatruq bħall-persuna. Il-Ministru Clifton Grima augura l-atleti kollha li huma eżempju ċar ta' kif wieħed għandu jirsisti u jkollu l-ambizzjoni sportiva. Huwa saħaq fuq l-importanza li wieħed jikseb l-aqwa riżultati sabiex il-ġenerazzjonijiet tal-futur ikollhom modelli li jaspiraw biex jinnexxu. U għame referenza u kolla l-investiment kbir li qed isir fil-qasam sportiv Malti. Jirrappreżentawna b'suċċess u għalfejle jirbħu il-medalji u nisimgħu l-innu Malti.